Min għada l-erba se jiftħu l-applikazzjonijiet għal korsijiet ta' talim tul il-ħajja b'aktar minn 400 kors differenti. Il-viżjoni tad direttorat ta' talim tul il-ħajja fiħdan il-Ministeru għal edukazzjoni, l-sport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni u li jipprovdi sistema ta' talim personalizzat b'appoġġ lil kulħadd. Għal dawn il-korsijiet jista' japplika kull min għandu minn 15-il sena l fuq u mingħajr limitazzjoni tal-età. Matul it-tnedija tal-prospett il-ġdid kien enfasizzat li t-talim tul il-ħajja joffri l-opportunità lill-istudenti biex ikabru l-arfin tagħhom, jiżviluppaw ħiliet ġodda, jtejbu l-prospettivi għal karriri li huma disponibbli għalihom u jwessaw l-arfin professjonali tagħhom. Hemm għażla firxa wiesa' kemm lingwi, kemm ħiliet, kemm matematika u diversi aspetti. Il-korsijiet huma magħmulin għal l-istudenti minn 15-il sena l fuq u jibqgħu tilgħin m'hemmx limitazzjoni ta' età. Inħeġġu lil kull min qatt applika biex jipprova l-korsijiet, hemm korsijiet twal, korsijiet online, diversi modi. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li fejn jidħol it-talim tul il-ħajja hemm 3 pilastri li qegħdin jingħataw importanza li jwessaw l-opportunitajiet edukattivi għal dawk li jeħtieġu li jtejbu l-ħiliet u l-kwalifiki tagħhom li jkunu diversifikati kemm il-metodi kif ukoll l-opportunitajiet għat-talim u l-kwalità. L-applikazzjoni jibqgħu miftuħin sal-10 ta' Awwissu u wieħed jista' japplika fuq is-sit elettroniku www.lifelonglearning.gov.mt.